Floor manager. Debbie Sherry. Debbie Sherry. Debbie Sherry dejjem ila 17 sena tiġi tkanta. Imma jimma konċet nara il-floor manager tipaċ, allora ma konċ naffejna Debbie Sherry. Kienem. Kontet nistenni. Debbie. Meta ħadet ma jieġġem fuq. All right, Debbie, all right. Hello. Għajjejna daqxejn, issa allura U għandejtu proċet ċuċati, sewa. għaxin tajna Iva. Isma, meta si per il-sapuliċismu, anki ġibilna xaħġa donation, ti għabot. Ejja, nittilfu l-himmi telefonati. Mela, ejja, all right. Debbie, grazzi ħafna. Grazzi ħafna. Grazzi. Silta li għandi għalikom, ġib li sem minu għalla. Grazzi, grazzi. Il-maj. Ok,